aħna ħerqana mulej. Għax aħna ħerqana Missir Qaddis għal-kelma tiegħek Missir Qaddis. Il-kelma tiegħek mulej li trasformatna Missir Qaddis u għada Missir Qaddis qiegħda titrasformana mulej Ġesu. Grazzi Spiritu Santu li inti fostna, li inti jaw, li l-ferħ tiegħek hija ġo qalbna mulej u qegħdin nistennew mulej b'din it-tama b'din l-expectancy mulej, b'dan l-aċ mulej li aħna għanna sikurezza, għanna konvenzjoni li fil-kelma tijak insibu r-rebħa tagħna. Grazzi Missier. Grazzi mulej Ġesu. Poġġu bil-wif għaraj. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Halleluja. Li xtaqt naqsam ma'kom illum permezz tal-qawwa tal-Alla u tal-għajnuna tal-Ispirtu Santu huwa ċerti ċwieved jew prinċipji, punti ta' kif aħna nżommu l-fidi tagħna attiva, nattivawha. Għax ma jfissirx li billi aħna bdejna il-mixja tagħna bil-fidi ħanibqaw fil-fidi. Irridu noqogħdu attenti li hekk kif nimxu l-mixja tagħna mal-mulej, il-fidi tagħna tibqa' ħajja. U dejjem tikber u tikber. Halleluja. Nixtieq naqra l-ewwel vers sempliċi minn Romani kapitlu 10 vers 17. Romani kapitlu 10 vers 17. Il-fidi mela tiġi mis-smieħ u smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Mela aħna nafu li aħna għandna l-Bibbja, il-kelma tal-Alla. Jekk ma nafux il-kelma tal-Alla ma jistax ikun li aħna għandna l-fidi. Tista' tgħid jiena inħobb lil Ġesu, tista' tkun reliġjuż, imma jekk qatt ma fittixt il-kelma tal-Alla, jekk qatt ma qrajt il-kelma tal-Alla, il-fidi tiegħek mhijiex valida. Hija biss fidi tal-paroli. Għax meta ħadd tiġi u taffaċċja dik iċ-challenge u m'għandekx l-arfin tal-kelma tal-Alla, ħadd ikrolla. Il-fidi tiegħek ħadd isfixxa fix-xejn. Amen? Amen. Issa, aħna nafu li l-Bibbja hija nsejħula wkoll testament. Il-testament il-qadim, il-testament il-ġdid. Mela Alla ħallilna dan it-testament. Amen? Issa, il-kelma testament fil-veru sens tal-kelma, il-meaning tagħha tfisser wirt. Wirt. U tfisser ukoll covenant, patt. Mela, intom ħansaqsikom li kieku tisma' b'xi aħbar li kellek xi relativ li inti bil-kemm kont taf bih u jgħix jien naf l-Awstralja jew xi ħaġa mhux fiċin tiegħek u smajt li miet dan u ħallilek wirt. Ħallilek wirt. Naħseb kieku kollha kemm aħna nkunu eċitati u lesti biex immorru niġru għand l-avukat, jew għand min tmur, għax qatt ma kelli wirt issa, ħli fil-kelma tal-Alla, imma f'dak il-każ l-avukat huwa l-Ispirtu Santu li jirrevela l-kelma. Amen. U inti tmur ħerqana ħatara x'ħallilek dan il-povru li miet. Żgur. Issa, inti meta tmur l-avukat qiegħed jaqralek dak kollu li dan ħallilek. Issa ħafna drabi aħna fil-mixja tagħna fil-Kristjaneżmu ikonna dik il-ħeġġa meta smajna Alla li ħallilna il-kelma tiegħu u mmorru fil-kelma tiegħu u nirċievu s-salvazzjoni. U s-salvazzjoni hija l-ikbar ħaġa li tista' tirċievi għax hija l-bidu tal-mixja tiegħek, hija l-bidu tal-fidi.
Iżda f'dan il-wirt is-salvazzjoni kapaċi tkun biss l-ewwel paġna. Li kieku inti għadek għandak l-avukat u għadek qed taqra il-wirt u jgħidlek illallu ħallilek €1,000,000. Ngħidu għadik hija salvazzjoni. Inti tgħid il-ħanina kemm irċivejt jiena, x'tagħmel wara li tirċievi s-salvazzjoni? Tifraħ, ovvjament, u mbagħad tgħidlu grazzi, avukat, ħammur jiena. Le, sten. Fejn sejra? Hawnhekk tgħix kemm il-paġna għandek inti fil-wirt tiegħek. X'tagħmel dak il-ħin? Tgħidlu lallu ħanara jew tgħidlu u kif jista' jkun diġà rċevejt €1,000,000 hemm iktar kif jista' jkun u jiena qatt ma kelli xejn fil-ħajja tiegħi f'daqqa waħda sandi €1,000,000 u issa ħadd tiġi tgħidli li għandi iktar minn hekk kif jista' jkun. U sfortunatament fil-ħajja tagħna fil-mixja mal-mulej ħafna nies jifqu mas-salvazzjoni. Jirċievu s-salvazzjoni li hija xi ħaġa kbira u Kristu bata immens biex tagħna s-salvazzjoni imma hemm iktar. Ġesu ma jridniex li nifqu hemm. Amen. Mela l-ewwel ħaġa li tittamel inti trid tmur tfittex u tara il-kelma talla biex tara li xħallilek il-missier. Il-missier tas-sema Alla li jista' kollox u li kreja kollox lilek ħallilek wirt personali, ħallilek wirt li kieku raġel fil-familja xħat fil-familja miet u ħallilek wirt ukoll tmur biħġarek, iżda sfortunatament il-Kristjani ħafna drabi nitaznu milli naqraw il-kelma talla u ngħixu fl-injoranza tal-kelma, mill-kelma, bin-nuqqas ta' għarfien. Amen? Mela dik hija l-ewwel ħaġa li trid tagħmel. Tkun taf Alla x'tak, x'inhuwa issa il-wirt tiegħek fi Kristu. Għax aħna nappartjenu mit-testament il-ġdid, mill-wirt il-ġdid li fi Kristu huwa iva u ammen tgħidilna l-kelma. Amen. Issa it-tieni prinċipju li nixtieq nitkellem fuqu huwa li meta inti tisma' il-kelma, taqra l-kelma, tittemmina. U dik hija battalja li temmen ukoll għax l-għadu dejjem iġib id-dubju kontra x'qal Alla. Dejjem. Iżda il-kelma tgħidilna li aħna nies il-Kristjani, n-nies ta' Kristu, nimxu bil-fidi u mhux b'dak li naraw bl-għajnejn naturali, bl-għajnejn naturali tagħna, huwa essenzjali li inti ma tħares mill-għajnejn naturali tiegħek għax jekk tħares mill-għajnejn naturali tiegħek, il-kelma talla mhu ħatemmen xejn minnha. Assolutament xejn mhu ħatemmen. Għax kollox fis-saltna jimxi bil-fidi. U mingħajr il-fidi ma tistax toġob il-Alla u ma tistax tieħu dak li Alla għandu lest għalik. Jiġifieri il-fidi hija ċavetta importantissima. Mela issa rridu nemmnu. Ejja naqraw Lut 3. Immorru f'Lut 3. Hebrews. Vers 12. Sa 14. Ħuti, araw, li fl-ebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla il-ħaj. Ħanaqaf hemm issa. Araw li fl-ebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin. Mela qalb li ma temminx falla, li ma tafdax falla, il-kelma tgħidilna dik il-qalb
hija mħassra. Dik il-qalb hija mħassra. Daqshekk hija serja meta inti tibda tiddubita x'qal Alla fuqek, x'qal Alla fuq ħajtek, x'qal Alla fuq familtek, fuq iċ-ċirkostanzi tiegħek. Din it-tip ta' qalb iġġib separazzjoni u firda ma' Alla. Mela id-dubju u nuqqas ta' fidi huwa dnub qudiem Alla. Għax inti tista' tgħid jien nemmen f'Alla imma bir-raġunament tiegħek, bil-kliem tiegħek, bl-emil tiegħek qed tgħid int stess li Alla hu giddieb. Dak li qal minix nemmnu ma issa ħaneġixxi bil-kontra, kif naħseb jien, kif tgħid id-dinja. Amen. Jekk inħarsu lejn il-bniedem u naraw fl-istorja u anke fil-Bibbja, dejjem kien hemm din il-ġlieda biex il-bniedem li tant huwa fieraħ. Kultant dejjem isibha diffiċli biex jemmen lil Alla. Jekk inħarsu lejn Eva li huwa il-bidunet fejn ġiet iddubju fil-kelma t'Alla, Eva qalet u hija ħanara, ħanduq darba biss, ġast kemm nara x'tomanda dik il-frutta, ġast kemm nara x'fija, darba biss, ġast kemm nara. U l-għadu hekk jagħmlilna. U hija imbilli tmur tħaresna għalejha u tibda tara li qisha vieħa dik il-frotta u mbagħad iwaqqek f'dik it-tentazzjoni li tiekol minn dik il-frotta u tiġi fis-separazzjoni minn Alla. Għax il-fidi tagħha ma baqgħetx f'dak li qal Alla. Għax issa ġie serb u daħħal id-dubju fil-moħħ ta' Eva. Jista' jkun li Alla jkellimna wkoll permezz tal-qaddejja tiegħu. Ovvjament din narawha kull imkien fil-Bibbja, Alla dejjem qajjem isejjaħ poplu u jqajjem bniedem għal dan il-poplu. Fi żmien Noe, il-Noe ħadd ma jemnu li kien ġej id-diluvju. Ħadd ma jemmen lil Noe, kulħadd żebilħu, kulħadd daħaq bih, iżda id-diluvju ġie. Id-diluvju ġie. U dawk li ma semgħux mill-bniedem li Alla batilhom spiċċaw tkaxkru mad-diluvju. Kif naraw kemm il-darba tiġri il-qerq tal-għadu jrid ibedna mill-Knisja. Jrid ibedna minn dak l-istess persuna li aħna għalina huwa l-pastor tagħna, l-ħadd ieħor huwa pastor ieħor u minnu, jrid ibedna minn dak l-istess persuna li bis-saħħa tiegħu Alla wellidna fil-fidi. Ma issa wellidna fil-fidi, imma se jien għandi l-Ispirtu Santu, jien għandi l-kelma t'Alla. Ħammunna mal-fattija. U tispiċċa titkaxkar f'dak id-diluvju. U mbagħad hemm ukoll dawk it-tip ta' ċirkostanzi fejn inti tersaq lejn Kristu, tara miraklu kbir, Alla jkun missjek, ikun redek u xejkjak. U qalliblek ħajtek ta' fuq laqas tista' tieqaf tfaħħar lil Alla. U għadek imbellaħ kemm Alla hu tajjeb, kemm Alla huwa kbir. Ħafna drabi dik hija l-bidu tal-fidi tagħna meta nkunu għadna kif nersqu lejn mulej. U mbagħad jibdew ġejjin iċ-challenges. Bħalma naraw l-Iżraeliti meta ħarġu minn dak l-iskjavitu Alla ħarriġhom bl-iktar mod meraviljuż batilhom lil Mosè, daw kellhom mentalità ta' skjavi. Alla ħarriġhom mill-Eġittu u issa huma ħielsa iżda f'moħħhom baqgħu skjavi. Immaġinak
tkun qed taħrab int minn dawk li jridu joqtluk li lek ħajtek kollha skjava taħtom u Alla jiftaħ il-baħar quddiemek biex int tgħaddi minn ġo dak l-ilma u għaddejt. U malli għaddejt tibda tgerger. Malli Alla għalak minn dik il-grazzja kbira li tak, malli għalak mid-droga, mix-xorb, miż-żina, minn kull ħaġa oħra, minn kull ħażen u erq tal-qalb u ħelsjek mill-iskjavitu ta' ġismek stess, tax-xewqat tal-ġisem, is-sinti ħieles, grazzi mulej, imma x'ħin ħriġt minn ġo dak il-baħar u issa qbadt il-mixja tiegħek fid-deżert. Qed gerger. Qed ingergru. Għax ġejjin iċ-challenges, ġejjin l-isfidi tagħna. U jekk neħħlu magħhom dawn l-affarijiet, ħankunu daqs li kieku qatt ma ħriġna mill-iskjavitu. Għax ħatej inti Alla ħelsek imma ħatibqa' tgħix ta' skjaf. Mentalment inti ħatibqa' tgħix ta' skjaf. Għalhekk dejjem titġedded moħħok u ħsibijietek b'dak li qed jgħid Alla minkejja ċ-ċirkostanzi kollha. Amen. Għax il-fidi mhijiex ġust okkażjoni. Il-fidi hija il-ħajja tagħna. Lifestyle. F'kull staġun jirrikjedi il-fidi. Kull staġun. Għalhekk il-kelma kif għadna kif qarajna li timxi bil-fidi u mhux bil-fizzjoni, the righteous walk by faith. Imma x'inhi walk? Il-mixja tiegħek kontinwa. Dejjem tittimxi bil-fidi. Amen. Mela jekk int ħatimxi bil-fidi x'qalu n-nies fuqek mhux ħajaffettwa il-mixja tiegħek. Dak li jgħid ħadd ieħor fuqek mhux ħajaffettwa int minn int fi Kristu. Għalhekk titiżomm il-fidi tiegħek fi Kristu għajnejk kontinwament fuq Kristu. X'tara b'għajnejk naturali dak li tħoss ma jfisser xejn meta inti tqabblu u tikkumparah mal-kelma t'Alla. Amen. Issa, l-għajnejn spiritwali. Nixtieq nkellimkom fuq l-għajnejn spiritwali. Alla għalilna li aħna m'għandniex nimxu b'dak li naraw bin-naturali b'dawn l-għajnej, imma Alla tana para għajnejn oħra, l-għajnejn tal-ispirtu. Li issa b'dawn l-għajnej inti tista' tara dak li Alla jara. Mela inti issa dawn huma l-għajnej li inti tittimxi bihom. Isek inti ma nafx bħal meta tilbes nuċċali u ikun orange eżempju, taf kif ikollhom dak il-frames bil-kuluri u f'daqqa waħda inti għalkemm qed tara l-istess qed tara kollox differenti, għalkemm is-sitwazzjoni li qed tħares lejha baqgħet l-istess forma, l-istess shape, imma once li lbis dan in-nuċċali inti qed tara kollox differenti. U l-istess mal-mulej, is-sitwazzjonijiet huma kif huma. Imma meta tibda tħares issa li s-sitwazzjoni tiegħek mill-punto di vista t'Alla, mill-punto di vista tal-għajnejn spiritwali, issa tibda tara iċ-ċirkostanzi tiegħek għalkemm għadha l-istess, totalment differenti. Għax taf li mhux ħatibqa' kif inhi. Kull sitwazzjoni fil-ħajja tagħna m'għandix ċans, m'għandix deċiżjoni. Trid trendi u trid iċċedi għall-kelma t'Alla. Għax il-kelma t'Alla hija sovrana, hija fuq il-bniedem, hija fuq x'naħseb jien u fuq x'inħoss jien. Mela int żomm dik id-determinazzjoni fik. Żomm dik id-determinazzjoni li meta inti ħatkellem il dik iċ-ċirkostanza ħin jew ieħor trid iċċedi. Trid trendi, m'għandix fejn tmur, ma tistax taħrab il-kelma t'Alla, is-sitwazzjoni tiegħek, ma tistax issib mod minn fejn toħroġ għax il-kelma t'Alla hija sovrana fuq iċ-ċirkostanzi tiegħek kollha. Halleluja, grazzi mulej. Halleluja. Iġifieri fl-immaġinazzjoni tagħna huwa
il-bidu fejn inti tara il-miraklu tiegħek, fejn inti tara iċ-challenge u l-isfida tiegħek. Issa niżlu tibda fil-moħħ, fl-imagination tiegħek. Fil-moħħ aħna tinsewx aħna li aħna maħluqin fi ġbija ta' Alla. Maħluqin fi ġbija ta' Alla. Sewwa issa inti Alla jibda jurik fl-immaġinazzjoni tiegħek. Għalhekk bħat tfal tgħidlek il-kelma. It-tfal kemm jimmaġinaw affarijiet. Imma meta inti tibda tissottometti lilek innifsek taħt l-ispirtu tal-Alla u taħt il-kelma tal-Alla, l-immaġinazzjoni tiegħek tibda tinbidel. L-affarijiet, is-sitwazzjonijiet tibda taraħħom differenti. Issa tiskanta kemm l-għadu jaħdem biex dan il-moħħ ma jkunx il-moħħ ta' Kristu. Kien fil-pjan tal-Alla li aħna jkollna il-moħħ ta' Kristu. Iżda l-għadu kontinwament, speċjalment bil-medja l-aħwa, kemm jaħdem l-għadu biex iħammeġ il-moħħ tiegħek u jġiblek ħsibijiet karnali ġew moħħok biex inti jiddistortjalek l-image ta' Alla f'moħħok u jibda jibni l-image tiegħu id-demonju ġo moħħok. Permezz ta' television, films li kif qalet Mari, ċertu films ikunu jidru innoċenti imma minn taħt mhumiex innoċenti. Qegħdin jaħdmu kontinwament kontra dak li Alla tjorik fl-ispirtu tiegħek biex il-fidi tiegħek tiġi imqaċta. ċertu websites jekk tħares lejn news donnu kull fejn tħares għandek opportunità biex tiddubita x'qal Alla biex il-fidi tiegħek tonqos. Halleluja. Halleluja, grazzi Mulej. Mela l-ewwel kif għedna fil-mixja tagħna fil-fidi tiskopri, tara x'qal Alla, x'inhu l-wirt tiegħek. U mbagħad tittemmen x'qal Alla u żomm fi sħiħ fil-kelma li utak. U mbagħad tibda tara mhux blajnejn naturali iżda blajnejn spiritwali. Amen. Issa Mbagħad taqbad tiddikjara. Titkellem kif Alla tkellem u ma tistax iċċedi. Amen. Meta Alla ħalaq id-dinja kull ma kien hemm void. Tgħidlek il-kelma void. Taħwit. Imma l-ewwel Alla ra d-dinja qabel ma kreaħħa kien diġà raħħa Alla. U l-istess aħna rridu naġixxu bħal Alla x'aħna kreazzjoni ta' Alla. Amen. U malli raħħa u mbagħad stqar. Malli raħħa u mbagħad stqar. Amen. U malli il-kelma ġiet iddikjarata kollox beda jieħu l-ħajja, kollox beda jifforma. Għalhekk smajna ħafna dal-għodu li fl-ilsien hemm il-qawwa tal-ħajja u l-qawwa tal-mewt. Amen. Amen. Mela inti dejjem tibqa' tiddikjara dak li qal Alla u tqum fil-għodu u tħossok bil-kontra. Tqum fil-għodu u tħossok totalment il-kontra ta' dak li Alla qed jgħidlek. X'tagħmel? Tiddispra. Mulej, x'se nagħmel? Qed inħossni bil-kontra ta' dak li qed tgħid inti. Ibżax. U iddikjara. U iddikjara. Laqqas jekk m'intix qed tħossok dak li qed tgħid. U iddikjara li inti dak li qal Alla fuqek
ek ħajkun u hekk ħajsir. Lanqas jekk martek fi żwieġ ma tridx taf balla, ma tridx tissottometti lejk bħala raġel, iddikjara il-kelma talla fuq il-mara tiegħek. Iddikjara li issa martek tkun skont il-kelma talla. Laqas jekk ir-raġel tiegħek qed qiegħed fir-ribelljoni, jekk qalbu ġiet issa mikula mill-affarijiet tad-dinja u iddikjara fuq il-kelma ta' Alla. Laqas jekk uliedek ma jridux jafu bi Kristu. Uliedek ma jridux jafu bi Kristu. Forsi kienu jafuh qabel u issa m'għadhomx, forsi qatt ma kienu jafuh. Situazzjonijiet huma differenti u hemm dejjem każijiet differenti. Imma l-kelma talla hija l-istess għatnej li huma. Amen. Il-kelma talla hija l-istess għatnej li huma għal kull ċirkostanza. Amen. Ġieli nisma' sfortunatament nies mhux qed ngħid nies li qegħdin hawnhekk, ġifieri biex ma nqogħdux nħarsu lejn xulxin, li jgħidu mistra ili nitlob tant għat-tfal tiegħi, ili tant nitlob, iktar ma nitlob, iktar għar. Iktar ma nitlob, iktar jiġixxu bil-kontra, iktar ma nitlob, iktar jirribellaw. Issa jiena tlabt għalija, issa tagħmel. Issa tagħmel. Jiena l-parti tiegħi għamilta, issa taraj. Le, mhux vera, gidba tal-għadu. Li kieku Alla qed iqis kemm il-darba kellu jistaportik lilek, kemm il-darba kellu jistaportini lili, kemm il-darba kellu jagħtini ċans ieħor. Li kieku ommi għadet tara kemm il-darba irribellajt kontra l-kelma li kienet tgħidli kemm il-lejl qattajt barra wieħed wara l-ieħor mingħajr ma nersaq lejn id-dar, li kieku ommi rat u ħarset lejn dik iċ-ċirkostanza bl-għajnejn naturali tagħha kienet tgħid binti daqshekk hija mitlufa. Imma ommi mhux hekk għamlet. Ommi fetħet din il-kelma li hija l-kelma ta' Alla. U iktar ma kont niġi għar u għar, iktar kienet tiħrax mad-demonju. Iktar kienet tigranfa dawk il-wedijiet, iktar kienet titlob u iktar kienet issum. Titlob u ssum u mhux ċajta aħwata meta titlob u ssum. Mhux ċajta li titlob issum għax biex ssum titbati fil-ġisem, imma li qed titlob u ssum għal xi ħadd li qed jagħmel lilek diffiċli kemm jista' jkun. Diffiċli kemm jista' jkun. Imma il-qawwa t'Alla verament aħwa hija infallibbli. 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 Kien hemm ħafna drabi fejn kont niġġieled mommi jiena, kont niġġieled magħha, kont ngħidilha iqaf, itlob għalija, għax iktar qed iġġibni għar milli jien, għax issa tajt ħajt il-mulej. U mbagħad meta inti tagħti ħajtek il-mulej u terġa' tmur lura, il-kelma tgħidlek li tiġi 7 darbiet qar. Mela mort lejn il-mulej, ġejt 7 darbiet qar u kemm vera dik l-iskrittura tibda tagħmel affarijiet li laqqas biss tkun taf l-għadu jkun qed jqiegħdlek kollox hekk, ilestilek kollox. Minflok minn glorja l glorja, minn ħażen għal ħażen. U kif kont qed ngħid, mela issa ġejt 7 darbiet qar. U mbagħad nerġa' b'xi mod nsib il-kuraġġ biex nersaq lejn il-Knisja u nerġa' nintem u nitlob il-mulej li jżommni u nerġa' naqa'. Mela issa minn 7 ġejt 14. Vera, aħwata? Vera. Bis-serja ta' kollha li qed ngħidilkom. U terġa' tiġi 21 mbagħad. 7, 14, 21 tibqa' sejjer. U iktar ma tersaq lejn Alla u terġa' tmur lura iktar l-għadu jaksek u jġibek tapit. Li int laqqas kontroll ma jibqalek fuqek innifsek.
U kont ngħidilha daw l-affarijiet l-ommi, ħallini għax iktar ħa niġi qar milli jien. U jiġifieri jiena fid-dnub tiegħi fil-qerq li kont qed fih, kont qed nuża l-kelma talla biex inġib skoraġġiment lill-ommi. Ara naqra l-għadu kemm hu fin kultant u kemm jipprova biex dak li jkun iżommu marbut. Imma dejjem hemm dik l-ilma fi Kristu. Imma ommi għas kienet tikkalkulani. Letteralment ma kienx tikkalkulani. U nagħti glorja lillha li ma kienx tikkalkulani infatti. U kienet tiġi billejl u jien ma kont naf xejn. Dan sewwa wara żmien qalt li u kienet tidlik li l-imħadda biż-żejt. L-imħadda u taħt l-imħadda, fuq l-imħadda biss. Fuq l-imħadda kienet tikkonsagra żejt u jiena da fid-dnub kollu li tista' timmaġinah kollu għand fih. U tagħmel li żejt fuq l-imħadda li norqod fuqha u jiena bħaċċuċ ma naf b'xejn ovvjament. U tiskanta mata. Inqum fil-ħodu u għalli tagħmel li da żejt. U qed naħseb snini fil-kamra tal-banju għammi ħdejja u kelli rabja fuqi imma kbira ta' inqum indannata, mhux biċċajt, inqum irrabjata. U ma nafx kif ġieni il-ħsieb f'moħħi fuq iż-żejt. Fuq iż-żejt u bejt ngħidilha u intom hemm x'toqgħodu tagħmlu? Toqgħodu tidilku n-nies biż-żejt. Dawn mhux kollha ħmerijiet bħalma kienu jagħmlu fir-reliġjon tal-Kattoliċiżmu. Arra naqra ta' l-għadu jikxaf lilu nnifsu. Laqqas biss kelli idea jiena x'għamletli u nqum nirrabja fil-ħodu. Għadni kif nqum ta' għaz xejn ma ġara. U qed ngħidilha kemm huma bla sens daw l-affarijiet. U jien nirrabja u ommi titħaq minn taħt. Amen. Iżda ma daw l-affarijiet kollha mala l-ewwel tittemmen. U mbagħad ħanara dan. L-ewwel tiskopri, tissib il-kelma Alla xi tgħid. U mbagħad tittemmina, tiggranfa magħha. Mbagħad tibda tara ċ-ċirkostanzi tiegħek fl-ispirtu tibda tarhom differenti bl-għajnejn spiritwali. Mbagħad tibda tiddikjara il-kelma. Dawn huma 4 stages li jiena mhux qed ngħid li dawn huma l-unika stages, ma dawn huma l-4 stages li jiena ippreparajt permezz tal-qawwa Alla għal din il-messaġġ. Iżda hemm element li jorbot l-4 luma kollha f'daqqa li huwa s-sabar. Dan l-element huwa is-sabar. Is-sabar. Li inti tibqa' tippersisti fil-paċenzja kollox ġej kontrik, il-kurrent ħin kollu kontra tiegħek, iżda tibqa' fis-sabar. Tibqa' tiddikjara, tibqa' titlob, tibqa' issum, tibqa' tgħid dak li Alla qiegħed jgħid. Ma tċedix, ma tistax trendi, ma tistax tħallilu lok lill-għadu daqshekk għax jieħu over totalment. Ma tistax tħallilu l-inqas xaq. Ma tistax tħallilu l-ebda bib li mhuwiex is-siġillat bid-dem ta' Kristu. Għalhekk inti ma tistax titlob lil Alla bil-fidi jekk inti m'intix aligned mal-kelma Alla. Jista' jkun li qed topera f'diżubbidjenza u tkeċċi xjaten. Eventwalment ħa jispiċċaw jiblawk. Il-frott ħa joħroġ l-imħassar.
mela ma tistax inti titlob bil-fidi jekk ma tafx il-kelma tal-Alla kif qiegħed tpoġġik f'liema staġun inti qiegħed fil-kelma. Amen? U dan li nixtieq ngħidilkom li kull ħaġa li qed titolbu fuqha, li qed tissumu fuqha li Alla orijilkom fl-ispirtu tagħkom u permezz tal-kelma din trid tgħaddi. Imma jista' jkun li xi drabi hemm proċess. Xi drabi hemm proċess fejn Alla anke qed jeżamina il-karattru tiegħek, qed jeżamina lilek. Jekk inti trid eżempju promotion fuq ix-xogħol, ma jfissirx li ħadd toħodha mill-ewwel. Ma jfissirx li ħadd toħodha mill-ewwel. Jien għamilt sentej nitlob biex nitlaq mix-xogħol li kont stajt naqbad u nitlaq li kieku rid ħadd ma kienet iżommni iżda l-mulej qalli hawn irridek għalissa. U f'dak ix-xogħol tallimt xiġifieri biex inkun sottomessa lejn nies li jridu jaksuk. Hemmhekk Alla kien qiegħed jkisser il-gburija tiegħi. Bil-mod il-mod. Kienet jaqla il-gburija tiegħi. Għax li tissottometti hija l-iktar ħaġa diffiċli naħseb li tista' tagħmel fil-ġisem u titvera il-grazzja tal-Alla biex tissottometti għan-nies laqas huma ta' Kristu daw in-nies. U jiena ta' Kristu u rrid nissottometti għalihom imma kelli revelazzjoni permezz tal-kelma tal-Alla li Alla taħtom qiegħdni. Li kieku ma kienitx l-kelma tal-Alla ma kontx ħanoqgħod hemm, kont nitlaq u ma kontx ngħaddi minn dak it-test u ma kontx ngħaddi minn dik it-tip ta' purifikazzjoni li dak iż-żmien Alla ridni ngħaddi minnha. Amen. Iżda minkejja da kollu għalkemm kont f'dak ix-xogħol, bqajt niddikjara l-kelma tal-mulej u żmien wasal fejn jiena stajt nitlaq minn dak ix-xogħol, il-mulej għamel li ċara li issa it's time to take the next step. Issa wasal il-ħin li tmur għal-fażi tiegħek li jmiss. Imma li kieku jiena ma updatex hemmhekk, li kieku ma bqajtx nafda falla li għalkemm hemm challenges jiena nista' mmur għax-xogħol ferħana u bil-baċċi tal-Alla f'qalbi, kieku ma kontx ħanasal għat-tieni fażi. U llum il-ġurnata bdilt ix-xogħol u dak kollu li tlabt grazzi mulej, il-mulej tajuli. Ħinijiet nista' nirranġuhom kif nixtieq, kif hemm bżonn, il-paga kważi naqla doppju li kont qed naqla, jiġifieri imma hemm is-sabar. Hemm is-sabar u l-fidi tagħna ħadd tgħaddi min-nar. Il-fidi tagħna ħadd tiġi ttestjat u ħadd tgħaddim il-prova. Imma jekk jirnexxielek iżżomm sħiħ, jekk jirnexxielek tibqa' għajnejk fuq Kristu, jekk jirnexxielek tibqa' tgranfa mal-wedijiet ta' Alla, once li tgħaddi dak it-test inti, mbagħad ħadd irċievi l-barka ta' Alla. U Alla ħajonorak. Alla ħajonorak, żgur ħajonorak, ma jistax ikun li Alla jgħidlek biex tagħmel xi ħaġa u ma jonorax l-obbedjenza tiegħek. Ma jistax ikun, inkella jkun giddieb, inkella jkun qarriq. Numbers 23:19. Alla mhuwiex bniedem li jista' jikdeb. He is not a man that he can lie. Ma jistax qatt jikdeb, mela jekk tara li żmien huwa kontra tiegħek. Kollox huwa kontra tiegħek, kollox kull fejn tara u kull fejn tħares kontra tiegħek. M'għandux jaqsam. Żomm fil-fidi, ibqa' iddikjara l-kelma tal-Alla, ibqa' ara lil uliedek ħielsa, ibqa' ara lil ġob tiegħek ikun ħafna ħjar milli hu bħalissa, ibqa' ara l-finanzi tiegħek imbirkin, ibqa' ara d-dejn tiegħek imħallas, ibqa' ara lilek innifsek soda meta l-għadu jġiblek id-dubju li ħadd ikrolla li qed tħossok issa dajjef tant għandek challenges le, ejt jiena mara ta' ħila, jiena mara tal-Alla, jiena mara kapaċi fi Kristu jiena kollox niflaħ, halleluja, ibqa' ddikjara l-kelma tal-Alla, halleluja. Grazzi mulej Ġesu. Grazzi Mister Qaddis. Amen. Grazzi mulej. Nemmen li l-messaġġ tiegħi ġie fit-tmiem tiegħu. Nirringrazzja ħafna l-mulej tal-ħin, il-ħin
tem u l-ħin ta' u ma jaqbilx. Nemmen li nistaw nagħlqu. Halleluja. Tidux il-qummu ħan nitolbu. Ngħidu talba lill-Alla. Halleluja. Mister Qaddis, nirringrazzjawk mulej li jekk kif inti mulej ħlist lil Daniel mill-qilla tal-iljuni Mister Qaddis ħa teħles lilna miċ-ċirkostanzi tagħna mulej. Kif daħt il-baħar mulej quddiem Mosè u l-Iżraeliti Mister Qaddis niddikjaraw bil-fidi mulej Ġesu li inti ħa tiftaħ il-baħar mulej fiċ-ċirkostanzi tagħna Mister Qaddis. Halleluja. Kif Missier David mulej li kien iqatta l-ħimmijak li kien jafda fik Missier Qaddis mar qudiem il-Gulija Missier qudiem il-ġgant mulej Ġesu u bil-konfidenza tiegħu fik mulej bil-fidi tiegħu fik Missier Qaddis mingħajr biża' mingħajr inċertezza mingħajr dubju huwa Missier Qaddis qatel lil dak il-ġgant. Missier Qaddis nitlob mulej li kull meta naffaċċjaw il-ġiganti tagħna Missier Qaddis inqumu mulej u ngħidulhom jien ma ġejtx f'ismi iżda ġejt f'isem Alla il-Missier. Halleluja. U nkunu Missier Qaddis kapaċi mulej li neqirdu lil dak il-ġgant Missier Qaddis neqirdu Missier Qaddis il dik is-sitwazzjoni u dik il-problema mulej Ġesu u jalla Missier Qaddis ukoll jkollna dik is-sabar Missier Qaddis li kellu Abram Missier Qaddis li kellu Abraham mulej Ġesu li stenna mulej sakemm ra il-weda tiegħu Missier Qaddis. Grazzi mulej Ġesu ta' dawn il-punti li tajtna illum mulej daw iċwiefet mulej biex il-fidi tagħna tibqa' intatt Missier Qaddis mal-kelma tiegħek Missier Qaddis biex il-fidi tagħna mulej tkun dik il-bridge Missier Qaddis biex dak li hemm lesta lina dak li hemm fis-sopranatural il-bridge tal-fidi tagħna tkun il-mod ta' kif niġbdu dak li hemm lesta lina u jimmanifesta fil-natural. Halleluja. Grazzi Missier Qaddis ta' din it-tip ta' fidi mulej li hija unshakable Missier Qaddis. Halleluja. Natu glorja Missier f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Grazzi mulej.